L-Aġenzija tax-Xogħol Lokali Recruiting Malta ħarġet tfaħħar bil-kbir ir-riforma fil-liġi dwar it-temping agencies li qed tiġi proposta mill-Gvern. Dan wara li l-Gvern ħabbar l-introduzzjoni tar-regolamenti ġodda dwar l-aġenziji li jġibu l-ħaddiema barranin biex ikunu jistgħu jaħdmu f'pajjiżna. Fil-fatt din ir-riforma se tassigura li f'pajjiżna jkun hawn ħaddiema ta' kwalità li jaħdmu f'setturi fejn vera jkun hemm bżonn. Daniel Koppini minn Recruiting Malta tenna hekk dwar ir-riforma importanti. Il-liġi missila li ħarġet, issa ħarġet, aħna flejnija sow, nafu xem u x'memx, fl-opinjoni tiegħi hija straightforward, m'hemm xejn xi tajt, hija preparata sow u hemm ċertu saħħa fiha. Tul id-diskussjoni dwar din ir-riforma l-Prim Ministru Robert Abela kemm il-darba wkoll aċċenna l-mod ta' kif din il-liġi se tkun qed tnaqqas l-isfruttament ta' ħaddiema barranin. Dan is-sentiment ikkonfermaħ ukoll Koppini jekk kif tenna li s-sitwazzjoni mingħajr din ir-riforma kienet tara numru kbir ta' ħaddiema barranin jiġu sfruttati. Nafu eżatt il-pols ta' daw il-povra nies. Ħafna minnhom irdu morru lura d-dar b'loans kbar, 5,000, 7,000, b'interessi kbar jridu ħallsu, ħajkunu diżonorati mill-familji tagħhom għax fallew. Il-kultura tagħhom hekk tirrikjedi. Hawn Koppini tenna li fil-waqt li din ir-riforma waħda b'saħħitha u tirrikjedi ċerti obbligi, dawk il-kumpaniji li dejjem ħadmu bil-għaqal m'għandhomx għal xi jinkwetaw. Fl-aħħar mill-aħħar min kien organizzat mill-bidu li hemm assolutament xejn, qegħdin taħdem biex nġibu l-liċenzji, però di bħal ta' kostruzzjoni stess ħaġa domna wis issa ħarġet min kien serju mhuwiex sej kollu problemi kbar. Fil-fatt it-tnejn fil-għaxija din il-liġi bdiet tiġi diskussa fil-Parlament. Fost oħrajn indirizza d-diskussjoni s-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Endi Ellul li hu responsabbli mir-riforma u tenna wħud mill-affarijiet li se tkun qed tistipula din il-liġi fosthom il-liċenzjar ta' dawn l-istess aġenziji. Illi dawn l-aġenziji jekk jitilfu il-liċenzja ma jkunux jistgħu jipparteċipaw f'kuntratti pubbliċi jew awtorizzati iġibu ħaddiema minn barra il-pajjiż u kif ukoll il-liġi tistipula wkoll li ħankun qed nitkellem dwar llum illi f'ċertu każijiet anka tintilef il-liċenzja b'mod immedjat.